Il-kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija Ryan Kallus wera biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda viżjoni xi jippreżenta għall-isfidi f'dan is-settur daqstant importanti anke jekk fuqu kontinwament jikkritika lill-Gvern u l-investimenti multimiljonarji li għaddejjin. F'intervista fuq il-podcast ta' John Malija li ħadet ftit aktar minn 3 sigħat, Kallus ma kellux kliem xi jlissen meta mistoqsi b'mod speċifiku x'kien jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'dan ir-rigward u temi oħrajn kruċjali kemm il-darba jkun fil-Gvern. Din l-inċertezza komplet meta l-preżentatur staqsih minn fejn jibda l-Partit Nazzjonalista kieku għada jkun fil-Gvern. Min fejn taħseb li għandkom tibdew kieku? Kieku għada għandkom iċ-ċwivet ta' Kastilja. Step 1. Inniedu il-viżjoni ekonomika ġdida. Ok, nistgħu narawha qabel ma għandkom iċ-ċwivet? Qegħdin nitkellmu fuq. Mistoqsi dwar sfidi oħrajn lokali, Kallus ukoll kien mitluf għal kollox u ammetta li kull analiżi li tkun trid isseħħ mi faċli xejn. Nifhem id-diffikultà ta' din is-sitwazzjoni. U nifhem illi m'intix ħadd tagħmilha hekk. Wara xhur sħaħ ta' kritika mill-Oppożizzjoni dwar ħaddiema minn pajjiżi terzi li hekk imsejħin Third Country Nationals jew TCNs, il-kelliem tal-Oppożizzjoni wkoll ħarab mid-domanda u ma offra l-ebda soluzzjoni anke għal sfidi ta' nuqqas ta' ħaddiema li ċerti setturi ekonomiċi qegħdin jiffaċċjaw, simili għal diversi pajjiżi oħrajn. Konxi tagħha aħna? U kif ħadd immitigawha? Mhijiex risposta l-instanti hekk. Meta ġie mistoqsi dwar tem oħra importanti li żviluppi li jkunu meħtieġa għal pajjiż u jekk jarax il-possibilità li jkun hemm moratorju fuq proġetti kbar ħafna li kapaċi jġibu sfidi u sagrifiċċji, Kallus baqa' siket biex imbagħad tenna li l-Partit Nazzjonalista jrid jerġa' jara l-prijoritajiet. Iktar mill-moratorju we need to realign our priorities. Bħala l-kelliem għall-enerġija u ġie mistoqsi dwar l-ċarġjar tal-karozzi elettriċi u kif dawn tal-aħħar se jkunu jistgħu joperaw f'każ li nqata' d-dawl minħabba sħana. Hawnhekk, minn barra li naqas milli jirrikonoxxi t-tisħiħ fil-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-enerġija li sar u għadu għaddej fil-pajjiż, Kallus ukoll ipprova jirredikola s-sitwazzjoni. Aħna lesti bħala pajjiż għal dan il-pass jekk le kieku inti Ministru tal-Enerġija x'tagħmel? Minkejja n-nuqqas ta' tweġibiet f'ħafna ħin mill-intervista, il-kelliem nazzjonalista insista li l-unika alternattiva għal futur ta' pajjiżna jibqa' l-Partit Nazzjonalista. Jien ma narax alternattiva oħra dal-pajjiż li jista' jġib il-bidla ħlief il-Partit Nazzjonalista. Fl-istess intervista, Malija iżda anqal il-passat tal-Partit Nazzjonalista fejn Kallus spiċċa jirrikonoxxi li taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi u Simon Busuttil kienu antikwati u l-partit ma kienx kapaċi jħaddan il-bidliet li kienu qed jisseħħu fis-soċjetà. Lejna nirrikonoxxi li l-Partit Nazzjonalista seta' f'ċertu istanzi ma abbraċċax biżejjed il-bidla fis-soċjetà tagħna. F'liema istanzi? Pereżempju meta kien hemm ċertu voti pereżempju tal-LGBTIQ naħseb ma kellux ikun hemm astensjoni. Nirrikonoxxi illi kien hemm ċirkustanzi fejn ma konniex qegħdin naqraw is-sinjali ta' żminijiet. M'għandix diffikultà ngħidha. Kallus xorta tenna li l-futur tal-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech minkejja li l-preżentatur ġibidlu l-attenzjoni li matul l-elezzjonijiet tal-membri parlamentari Ewropej kienet iżjed strumentali Roberta Metsola minflok. Minkejja dan, Kallus insista li kien Grech li ġabar lil Partit Nazzjonalista. Ir-realtà illum hija li għandna il-kap Bernard Grech li inneħħilu l-kappell li jekk xejn irnexxielu jerġa' jibnina f'partit maqut